Stħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea fost Azjendi u Konsumaturi Maltin wera livell ta' ottimiżmu qawwi dwar l-andament ekonomiku ta' pajjiżna. Ottimiżmu u fiduċja li kull ma jmur qegħdin jissaħħu. Skont dan l-istħarriġ għax-xahar ta' Lulju l-indiċi tal-konfidenza fl-ekonomija tagħna kiber għal livell ta' 112 li jfisser 2.3% aktar mix-xahar ta' Ġunju u 10% iktar mill-livell li kien hemm fl-aħħar xahar tal-amministrazzjoni preċedenti. Wara xi xhur li fihom kien hemm tnaqqis fl-ottimiżmu f'Lulju kien hemm ukoll irkuprar sinifikanti fil-konfidenza fost azjendi industrijali. Dan minħabba li f'dan ix-xahar l-azjendi intervistati nnutaw żieda qawwija fil-produzzjoni industrijali tagħhom filwaqt li qed jipprevedu tkabbir sostanzjali fl-ordnijiet fix-xhur li ġejjin. Dan mistenni wassal għal żieda fl-impjiegi f'dan is-settur li fi snin riċenti kien qiegħed dejjem inaqqas in-nies. L-istħarriġ tal-Kummissjoni jindika li l-azjendi tas-settur tas-servizzi huma l-iktar konfidenti dwar l-andament ekonomiku. Fil-fatt aktar minn kwart minnhom qed ibassru li minkejja żiediet qawwija li kellhom fl-aħħar xhur huma se jirnexxilhom iżidu l-bejgħ anke iktar. L-istħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea jindika wkoll li fost il-konsumaturi Maltin u Għawċin għadu jirrenja sentiment pożittiv qawwi. Il-maġġoranza ta' dawk intervistati sostnew li l-qagħda finanzjarja tagħhom tiebet matul dawn l-aħħar 12-il xahar. Dan qed iwassalhom biex jikkonsmaw iktar bħalissa milli kienu fis-snin passati. Dan fl-istess ħin l-istatistika tal-Bank Ċentrali indikat li meta mqabbla ma' sena ilu id-depożiti tal-familji Maltin u Għawċin ma' banek lokali laħqu il-livell rekord ta' 8.4 biljun euro.